Fil-jiem li ġejjin il-konsumaturi Maltin u Għawċin se jaraw żieda fil-prezz tal-ħobż prodott f'pajjiżna. Mill-ewwel indikazzjonijiet jidher li l-prezz tal-ħobża Maltija se jiżdied b'mod konsiderevoli, żieda li tvarja bejn 25 ċenteżmu u 30 ċenteżmu bħala medja. Dan ifisser li l-prezz ta' kull ħobża kbira Maltija se jkun ta' euro u 10 ċenteżmi. Diversi persuni li tkellmu magħna qalulna li din iż-żieda qawwija se tkun ta' piż kbir fuq familji li qegħdin fil-faxxa t'isfel tas-soċjetà, l-aktar dawk li qegħdin fuq paga minima. Dan hekk kif il-ħobż huwa meqjus bħala prodott bażiku għal kull familja, tant li wieħed jista' jqis il-ħobż bħala parti mix-xirja ta' kuljum tal-Maltin. Min-naħa l-oħra anke l-furnara jinsabu mħassba minħabba l-piżijiet ġodda li se jkollhom iġorru minħabba żidiet fil-prezz tat-tieq. Dan l-istazzjoni jista' jikkonferma li ż-żieda fil-prezz tat-tieq hija dovuta għal fatt li fuq livell internazzjonali kien hemm ċaqliq konsiderevoli fis-suq tal-qamħ. Riċentament kien hemm diversi episodji fuq livell internazzjonali li waslu biex naqset il-provvista tal-qamħ fosthom diżastri bħal nirien u għarar f'diversi pajjiżi imma wkoll domanda ikbar. Madankollu mhux mistenni li żieda fil-prezz fuq livell internazzjonali tippersisti fit-tul hekk kif il-produzzjoni tal-qamħ reġgħet qed tiżdied b'mod speċjali fl-Istati Uniti, tant li ekonomisti Amerikani jemmnu li l-prezz se jonqos għall produzzjoni tas-snin li ġejjin. Minkejja dan mhux magħruf kemm iż-żieda fil-prezz tal-ħobża Maltija se jippersisti. Wieħed irid jara wkoll kif din iż-żieda internazzjonali se taffettwa wkoll prodotti oħra li għalihom jintuża tqiq, bħal pereżempju l-aġin li huwa wkoll parti mill-ispiża bażika tal-familji Maltin.